Ir-riċevuti pubblikati mill-ġurnal Illum żvelaw l-infiq li jagħmel il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar bejn nofs Diċembru 2011 u frar li għadda. F'temp ta' xarejn u nofs intefqu aktar minn 7,000 euro fuq ikliet u festini. F'okkażjoni oħra li l-ġustifikazzjoni tagħha kienet iż-żjara ta' Ministru Libjan f'pajjiżna, il-Ministru Joe Cassar talab biex jinħareġ ħlas ta' aktar minn 1,000 euro għal xiri ta' platti tal-fidda. Nefaq ukoll kważi 1,000 euro oħra fi fjuri li jintbagħtu għal funerali li saru f'parroċċi differenti. Ma' One News, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar iġġustifika l-infiq u qal li se jkompli jimxi b'dan il-mod. Kull ministeru għandu l-hospitality vote hemm ir-regoli li aħna nimxu magħhom u safejna fina hekk ġara u hekk ħajibqa' jsir. Kif tiġġustifika din nefqa? Attimka, hemm ir-regoli nimxu magħhom. B'kollox fuq ikliet u festini, platti tal-fidda u bukketti tal-fjuri intefqu kważi 10,000 euro f'temp ta' xarejn u nofs.